Id-data 14 ta' Frar ta' kull sena. Fil-fatt, ħassejna li din is-sena nippreparalkom xi ħaġa mod differenti għal dan il-jum. Jum li matul il-dinja kollha nistgħu ngħidu mxerret mad-dinja kollha jiġi ċelebrat huwa dedikat għal maħbubin. Fil-fatt issib ħafna ħwienet imżejnin b'ħafna kartolini, ħafna qlub, ħafna soft toys, fjuri, ċukkulatini u tant rigali oħra. Kollox immirat biex dawk li huma f'koppji jiċċelebraw dan il-jum bħala jum il-maħbubin. Imma stenna, semmejna ħafna affarijiet, rigali u ma semmejniex li wara kollox dan il-jum huwa Jum San Valentino. Dan il-qaddis ried jew ma rridx ġie assoċjat ma' dan il-jum, ma' jum il-maħbubin. San Valentino kien qaddis Ruman tat-3 seklu. Mhux kulħadd jaqbel eżattament dwar l-identità ta' ħajtu. Jingħad li kien Assis, x'aktarx kien isqof. Il-mewt tiegħu ġrat fl-14 ta' Frar fit-tramuntana ta' Ruma, martirju. Jingħad li dan Valentino kien iżewweġ soldati li mhux suppost setgħu jiżżewġu taħt il-ħakma tal-Imperu Ruman. Il-leġġenda tgħid ukoll li Valentino ntefal ħabs u ftit qabel inqatel kien bagħat ittra u ffirma Valentino tiegħek. Frażi li għadna nużawha sal-ġurnata tal-lum. L-14 ta' Frar sar dedikat lil maħbubin sa mill-Medjuevu. U lejn is-seklu 18 daħlet imbagħad l-użanza tal-loti tal-fjuri, ċukkulatini u tant rigali oħra kartolini u nistgħu ngħidu li din l-użanza għadha għaddejja sal-ġurnata tal-lum. Imma f'dan kollu San Valentino ħalla biss ismu. Għax waqt li l-jum baqa' magħruf bħala Jum San Valentino, l-eroj ta' dil-ġurnata ma baqax il-qaddis imma sar il-Cupid. Cupid huwa l-alla Ruman tal-imħabba erotika u l-ġibda lejn il-maħbubin. Huwa wkoll iben l-alla tal-imħabba Venere. Fil-mitoloġija Griega, Cupid isir Eros, bħal dak li hemm fuq il-funtana f'Piccadilly Circus f'Londra. L-isem ta' Valentino jew inkella Valentina nistgħu ngħidu li jibqa' dejjem popolari, però l-iktar Valentino popolari huwa l-artist Rudolfo Valentino. Valentino, kif kienu jafu ħafna, kien ikona, kmieni fis-seklu li għadda, artist Taljan ta' żmien il-films silent li nistgħu ngħidu li ġennen ħafna nisa għal warajh. U kienu ħafna n-nisa li ġennu warajh mhux biss għax kien raġel sabiħ, iżda wkoll minħabba x-xeni ta' mħabba fil-films tiegħu li għal dak iż-żmien nistgħu ngħidu li kienu avant-garde wisq. Rudolfo Valentino miet ta' età żgħira ta' 31 sena. Il-fuq minn 100,000 fruħ attendew għal-funeral tiegħu fin-New York. Imma llum, 100 sena wara, l-isem tiegħu għadu jfisser wieħed mill-kbar ta' Hollywood. U la tinsemmu l-films mhumiex biss il-films ta' Rudolfo Valentino li baqgħu jissemmew bħala l-iktar films romantiċi, hemm bosta films oħra li nistgħu ngħidu baqgħu magħrufa għal dan il-ġeneru, għal ġeneru tal-imħabba. Fosthom ma nistgħux ma nsemmux il-film kbir Casablanca. You knew how much I loved you. How much I still love you. Iċ-ċelebri wkoll Gone with the Wind. Get your strength from this red earth of Tara, Scarlet. You're part of it, it's part of it. Fil-waqt li iktar modern insibu l-film Pretty Woman li nistgħu ngħidu hija storja verament ta' mħabba. Pretty woman walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. U la semmejna dawn il-films ma jistax jonqos li ma nsemmux il-film li jġib l-istess isem u ġvera l-imħabba il-film Love Story. U ma kienux biss il-films li baqgħu magħrufa għal din it-tema romantika, ma nista' ngħidilkom li kien hemm diversi kanzunetti li it-tema prinċipali tagħhom kienet it-tema ta' mħabba, ir-romantiċiżmu. Sa nsemmalkom sertiet minn dawn il-kanzunetti li mill-ewwel nistgħu ngħidu li intom sa tarfuhom u ma jistax ikun li ma nibdewx waħda mill-ikbar kanzunetti ta' Elvis Presley,
Can't Help Falling in Love. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? And I will always love you. I will always love you. You know it's true. Everything I do it for you. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. U għal minn forsi marrax dawk il-kanzunetti, l-aħħar kanzunet tal-ismajna kienet ta' Ronan Keating, When You Say Nothing at All, mbagħad kellna lil Whitney Houston, I Will Always Love You. Kenna ukoll lil Bryan Adams, B'Everything I Do It For You, u Celine Dion, My Heart Will Go On. Kanzunetti verament kbar li jibqgħu popolari jgħaddi kemm jgħaddi żmien. L-14 ta' frar insomma kif qegħdin ngħidu hija marbuta ħafna mal-ġurnata tal-maħbubin. Biss l-imħabba m'għandix tkun fl-14 ta' frar biss imma da tkun dejjem. Imma din il-ġurnata hija iċċelebrata u nfakru dan il-jum. Però kontu tafu li f'Malta, fraħal f'Malta, kienet tiġi ċelebrata wkoll din il-festa għal San Valentino? Iva, fil-fatt fil-raħal ta' Balzan di tissir u tiġi ċelebrata din il-festa ta' San Valentino dan minn meta inġib xi għadam fil-Knisja tal-istess qaddis. Imma insomma l-imħabba mhijiex biss bħal Balzan, mhijiex biss f'jum San Valentino, l-imħabba tinsab kullum kien u madwarna. Il-jum ta' San Valentino it-tajjeb lilkom kollha.